Din iż-żieda fl-istipendju għalkemm hija tajba qatt mi biżejjed sabiex l-istudenti jkomplu jlaħqu mal-għoli tal-ħajja. Hekk qalulna bosta studenti li qasmu magħna ir-reazzjoni tagħhom rigward iż-żieda ta' euro fil-ġimgħa li se jkun hemm fl-istipendji tal-istudenti. Ħabba l-inflation qed ikun hawn bħalissa u l-għolijiet fil-prezzijiet, ma naqbilx li sempliċement 50 euro fis-sena, 1 euro fil-ġimgħa ħadd tagħmel xi differenza ħafna fl-affarijiet. Però ovvjament xorta waħda aħjar mix-xejn, imma naħseb li xorta waħda mhux biżżejjed. Considering li l-affarijiet qed jolew. Naħseb xi darba oħra iżdieda bil-fors kienet ħadd tiġi għax kollox qed jola fil-prezz kollha jinduna jfisser aħna l-istudenti li nonfqu ta' spiss affar għandi l-hot chocolate f'idejja. Nonfqu ta' spiss speċi naħseb li żdieda ma naħsibx li biżżejjed biex jistostni dak li għandna bżonn, speċjalment ħabba li kollox qed jola. Iż-żieda qatt ma tkun biżżejjed. Fimt forsi jżdiedu affarijiet oħra ma naħseb l-istudenti jekk mhix peace fuqhom infushom biex iridu jaħdmu part-time, eżempju jiena għandhom peace fuq il-familji tagħhom biex jgħinuhom waqt l-istudju tagħhom ukoll. Tajjeb li żdiedna mhux ħangergel li ma żdiedniex, imma fl-istess ħin la żdiedna rridu naraw x'inhu ġejja l-wiċċna wkoll ġifieri l-affarijiet li ħajolew. Għalija stipendju still not enough. U ma nistgħux nagħmlu full-time work, understandable. Part-time work diffiċli mħabba l-università, so I mean għalija it doesn't make one shred of a difference. Everything helps fil-verità għax things have gotten more expensive. So before I used to find it easier to keep up with things. Now it's a bit more difficult. Imma every little thing helps ħanajtek. Imma I think all this fuss about saying, oh, we're increasing stipends biex only it ends up being like €2. Kif tajda, like making a fuss over it when it's in reality it's not really that big of a thing. Biex nkunu nistgħu ngawdu xi ħaġa fix-xahar kemm għolit il-ħajja sal-lum il-ġurnata l-ammont li naqalgħu mhux biżżejjed. Uħud mill-istudenti qalu li dan il-budget ma ndirizzax diversi aspetti tal-edukazzjoni, speċjalment wara l-fatt li ftit tax-xhur ilu dan il-gvern qaċċat madwar €1,000,000 mill-fondi tal-università. Bosta kienu dawk li esprimew kif fil-budget derbiċċar l-università mhix waħda mill-prijoritajiet tal-gvern. Barra minn hekk fil-budget ma semma l-ebda investiment għall-Università ta' Malta għas-sena li ġejja. Intant fi stqarrija il-Kunsill Studenti Universitarji semma kif fil-budget ftit li xejn investa fiż-żgħażagħ. Bid-diskors tal-Ministru Karwana deskritt bħala reattiv u li ma kienx wieħed li joffra viżjoni.